Jiena fid-diploma se nkun qed nagħllem ir-rwol tal-array. Għandna ħabta naħsbu dwar il-letteratura mill-perspettiva tal-awtur. Però l-array għandu sem daqstant importanti daqs l-awtur fil-letteratura għaliex għax hu li anima, hu li tija kuxjenza, li tija immaġinazzjoni, li tija perspettiva, li tija l-perċezzjoni anki ta' dak li qiegħed jiġri fit-test. Fil-fatt, it-teorija tar-rispons tal-array turi il-metodu kif il-array it-test jibdlu f'xogħol letterarju, jiġifieri f'xi ħaġa attiva, dinamika li qiegħda tiċċaqlaq mal-immaġinazzjoni tiegħu. Biex jagħmel dan il-array irid iġib il-kuntest tiegħu, il-ħila interpretattiva tiegħu u bihom janima it-test. F'ċerta sens huwa ko-awtur mal-awtur tat-test. Dik se tkun il-parti tiegħi fid-diploma fil-letteratura Maltija.